Mal-wasla tiegħu fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, l-President Taljan Sergio Mattarella ingħata merħba mill-Ministru għall-Affarijiet Barranin George Vella. Il-President Mattarella beda l-impenji tiegħu b'taħdidiet mal-President Mary Louise Coleiro Preca fil-Palazz Presidenzjali ta' Sant'Anton. Fuq net diskussjoni bejn il-President Mary Louise Coleiro Preca u l-President Taljan Sergio Mattarella kien hemm il-kwistjoni ta' l-immigrazzjoni irregolari. Iżda mhux biss kien hemm bosta temi oħrajn fosthom il-Libja kif ukoll is-sigurtà u l-paċi fir-reġjun tal-Mediterran. Il-President Taljan wera appoġġ għal miżuri li qed tadotta l-Unjoni Ewropea dwar l-immigrazzjoni. Noi consideriamo Inqisu id-deċiżjoni tal-Unjoni Ewropea il-qassam volontarjament parti mir-refuġjati li jaslu fil-Mediterran fost il-pajjiżi membri bħala l-ewwel pass importanti għax l-immigrazzjoni mhix biss problema ta' Malta, l-Italja jew il-Greċja, imma tal-Unjoni Ewropea kollha. Il-President Coleiro Preca raddet ħajr lill-Italja l-kooperazzjoni ma' Malta brabta mal-immigrazzjoni. Qalet il-kwistjoni se tkun trattata fis-summit ta' Novembru bejn l-Unjoni Ewropea u l-pajjiżi Afrikani. Dan is-summit inqisuh Malta u l-Italja bħala ta' importanza enormi u wieħed jittama li propju minn dan is-summit ikun hemm ħafna aktar ħanajdu impenn flimkien ħalli nkunu nistgħu tassew il-problema tal-immigrazzjoni fil-Mediterran tkun indirizzata. Dwar it-teddida tat-terrorizmu fl-Afrika ta' fuq, il-President Mattarella qal li jistenna intolleranza għal fundamentalizmu. Min-naħa tagħha l-President Coleiro Preca saħqet fuq il-ħtieġa li tirrenja l-paċi u l-istabilità fil-Libja u r-reġjun tal-Mediterran għax fuqhom tiddependi wkoll is-sigurtà fl-Ewropa. Iż-żewġ presidenti semmew ir-rabtiet politiċi, diplomatiċi, ekonomiċi, kummerċjali u kulturali li qalu ġew stabbiliti snin ilu se jkomplu jissaħħu fil-futur. It-taħdidiet bejn iż-żewġ naħat komplew waqt ikla fil-Palazz li għaliha kienu mistiedna delegazzjonijiet tal-Italja u ta' Malta. L-immigrazzjoni u l-istorja twila ta' ħbiberija bejn Malta u l-Italja kienu temi diskussa bejn il-President ta' Malta, Mary Louise Coleiro Preca, u l-President tal-Italja, Sergio Mattarella. Dan waqt laqa li saret fil-Palazz ta' Sant'Anton bħala parti mill-ewwel żjara uffiċjali li l-President Taljan għamel f'pajjiżna. Il-President ta' Malta, Mary Louise Coleiro Preca, irrimarkat il-qbil li jeżisti bejn iż-żewġ pajjiżi partikolarment fil-kwistjoni tal-Libja, Tunezija u l-immigrazzjoni. Fil-laqa bilaterali ddiskutew id-diffikultajiet tal-fenomenu tal-immigrazzjoni fl-isfond tas-summit li se jlaqqaf f'pajjiżna mexxejja Ewropej u Afrikani. Summit li jista' jwassal biex il-kwistjoni tal-immigrazzjoni tkun indirizzata aħjar. Il-President irringrazzjat ix-xogħol li għamlet l-Italja biex ikunu salvati ħajjet l-immigranti. Qalet li l-kooperazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi turi biċ-ċar l-imħabba li nbniet bejn iż-żewġ popli. Mhux relazzjonijiet imma ħbiberiji li mhumiex ħbiberiji biss fuq livell ta' politiċi imma ħbiberiji bejn il-popli tagħna. Hemm ħafna evidenza xturi minn dal-lat, anke kien qisu biss it-turiżmu qawwi min-naħa tal-Italja lejn Malta u min-naħa ta' Malta lejn l-Italja huwa diġà punt ħanajdu aktar referiment li jikkonvinċi kemm ir-relazzjonijiet tagħna huma abbażi ta' ħbiberiji bejn il-popli tagħna. Il-President Taljan saħaq fuq l-importanza li jkun hemm rapport tajjeb bejn l-Italja u Malta għal raġunijiet varji, partikolarment għall-istabilità fil-Mediterran. Abbiamo una visione comune nell'attualità. Malta e Italia avvertono con la stessa identica posizione l'importanza della stabilità e della pace nel Mediterraneo e nei paesi che vi si affacciano. E quindi sono impegnati per aiutare a che si risolvano le crisi che mettono in pericolo questa stabilità e questa pace. Dwar l-immigrazzjoni qal li d-distribuzzjoni tal-immigranti huwa l-ewwel pass biex dan il-fenomenu jkun indirizzat b'serjetà. Saħaq fuq l-importanza tas-summit li se jsir f'Novembru f'Malta, filwaqt li ħares il-qudiem għal konklużjonijiet tas-summit. Il-President Mattarella ingħaqad mal-President Coleiro Preca u tkellem dwar l-istorja ta' ħbiberija bejn iż-żewġ pajjiżi. Iż-żewġ presidenti se jerġgħu jiltaqgħu fil-Ġermanja ma' presidenti ta' pajjiżi oħra se jiddiskutu l-bżonn ta' viżjoni komuni dwar l-immigrazzjoni.